Insalmulkom u nilqawkom għal programmi ħarx rajt dan l-aħħar li l-lum sejlaqana ma' Father Edmund Teuma. Father Edmund twilet il-Belt Valletta fl-1948. Fl-età ta' 17 sena huwa daħal mal-Franġiskani konventwali, imbagħad mar jistudja Padova u kiseb il-baċellerat fit-teoloġija f'Ruma. Wara li ġie ordinat saċerdot fl-1974 huwa mar jispeċjalizza fl-ilsna semitiċi f'Ruma, fejn kiseb liċenzjat doppju fl-Arbi u fl-Islamistika. F'Malta, Father Edmund kien jallem l-Arbi u xi suġġetti oħra fil-Kulleġġ San Luigi u kien ukoll visiting lecturer fil-Fakultà tat-Teoloġija. Fost il-pubblikazzjonijiet tiegħu insibu t-traduzzjoni tal-Koran mill-Arbi għal Malti b'noti eseġetiċi. Allura, Father Edmund, xi rajt dan l-aħħar? Dan l-aħħar kont qiegħed nirrevedi l-Malti ta' ktieb li qed irid joħroġ f'Malta. Huwa intervista li l-ġurnalista Ġermaniż Peter Sewald għamel lil Papa Benedittu 16. U din sa tkun l-aħħar darba li dak il-Papa se jitħaddet fil-pubbliku. Hija intervista interessanti ħafna, biss għandha daħla twila tal-awtur stess, tal-ġurnalista, illi fiha jurina kemm verament meta Benedittu 16 ir-reżenja aħna tlifna teżor bidem hekk jien u da qabel miegħi. Issa dana ma kienx l-ewwel darba li dan il-ġurnalista għamel intervista lil Ratzinger, għamillu żewġ intervisti fi żmien differenti meta kien għadu kardinal fl-1996 u fis-sena 2000. Għamillu oħra fis-sena 2010 meta kien Papa qed imexxiju u issa din l-intervista li hawnhekk ġibt biss id-daħla jiena tagħha veru. Sewa, il-xogħol ta' traduzzjoni aħna traduċejna mill-Ġermaniż dirett għax kienet bil-Ġermaniż di. U għamlu il-kanonku de Bono ta' Bil-Kirkara li jaħdem fil-Ġermanja, jaħdem fil-parroċċi tal-Ġermanja fil-Ġermaniż da' li kieku Malti dan. Anke l-aħħar darba, l-aħħar ktieb li semmejna qabel, u l-intervista li għamillu qabel din, kien għamilaw u kienu r-rebbieħ tal-Premju Letterarju. Dan ħass li l-Knisja kellha bżonn ta' Papa ieħor b'saħħtu illi jmexxi aħjar minnu. Difatt illum bl-intervista nsiru nafu illi meta kien kardinal darba minnhom ta' attak ta' apoplesija tilef kważi il-vista minn għajnu xellugija. Jiviri kellu kuraġġ kbir meta ċċetta li jsir Papa dan u jmexxi għal 5 snin sħaħ u għamel ħafna riformi tajbin. Illum il-Papa Benedittu isu nxtorob, saħħtu sejra lura ħafna, għajnu xellugija tilfet il-vista sħiħa u ittarrax kważi għal kollox. Dana jidher anki meta nirċievu aħna fuq il-Facebook kultant iġibu xi filmati tiegħu ta' nies li mollu jżuruh tinduna mal-ewwel li m'għadux dak il-Papa Benedittu kif nafu aħna hekk smart illi joħroġ u jkellem in-nies u. Grazzi ħafna Father Edmund tal-li ġejtu qsamt magħna dan il-ktieb li aħna nistennew bil-ħerqa. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Ma tinsewx aqraw imqarni ta' kuljum.